Malta tinsab quddiem nett fejn tidħol kategorija ta' impjiegi bbażati fuq għarfien speċjalizzat tal-ħaddiema f'bosta setturi. Dan ħareġ minn indiċi internazzjonali magħruf bħala ECEPR u Nordic Capital Brain Business Job Index li studja dwar dawn it-tipi ta' impjiegi li fl-aħħar snin żdiedu. Dawn jinkludu konsulenzi dwar l-maniġġar tal-kumpaniji u l-informatika, l-inġinerija, impjiegi bbażati fuq teknoloġija tal-ogħla kwalità u xjenzati fost oħrajn. Dan l-istudju poġġa lil Malta fl-aqwa post f'dan il-qasam ta' impjiegi fost il-pajjiżi fin-nofsinhar tal-Ewropa, tant li jirrappreżentaw 7.7% tal-impjiegi f'Malta. U nafu wkoll li bejn l-2012 u l-2019 f'Malta kellna żieda ta' 9,500 impjieg f'dawn l-impjiegi. Binance Labs u Quindex, it-tnejn ibbażati f'Malta fil-fatt ġew rikonoxxuti bħala eżempju siewi ta' startups innovattivi li speċjalizzaw f'dawn l-impjiegi. L-indiċi ikompli jgħid li f'dak li hu riklamar u market research Malta tinsab b'saħħitha ferm u quddiem nett meta mqabbel mal-kumplament tal-pajjiżi Ewropej l-istess fejn jitlu uffiċċji ċentrali f'dan is-settur ta' xogħol li operaw minn Malta. Bejn l-2012 u l-2019 pajjiżi oħra fin-naħa t'isfel tal-Ewropa tilfu aktar minn 58,000 impjieg minn dawn partikolarment Spanja. L-istudjużi dan l-indiċi qalu li dawn it-tip ta' impjiegi speċjalizzati kapaċi jattiraw investiment li jġib valur għal triq sostenibbli fuq perjodu twil u komplew isostnu għar-riċerka fuq kif l-għarfien isaħħaħ il-kundizzjonijiet għall-investimenti tajbin speċjalment wara tgħaddi l-pandemija.